nitolbu. U Alla missier kollok ħnina u mħabba intbat l-ibnek fid-dinja jammar fiħdan il-familja imqazza ta' Nazaret, Marija Verġni mażula biex tkun l-om ta' Ġesu li tnissel fija bl-opra tal-Ispiritu Santu, u żewġa Giuseppi ir-raġel ġust u dixxendent ta' David, monim b'kull imħabba vera u bidjenza lejn il-rida divina, ħadu ħsieb lil binhom Ġesu u jħarsuh minn kull periklu. Għamel li l-familji nsara kollha iħarsu l-eżempji tal-familja mqazza billi jgħixu l-virtujiet tal-imħabba, għaqda u slim. U jżommu dejjem qawwija fit-tiġrib tal-ħajja u jkunu knisja żgħira f'darhom li tirrifletti l-pjan ta' Alla. Ikollhom il-ħarsien minn kull hemm tal-ħajja u jkomplu jikbru fil-grazzja u l-qadi tal-oħrajn. Bi Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta telqu l-maġi, der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Giuseppi u qallu: Qum, ħumijek lit-tifel u l-ommu u waħrab lejn l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien, għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Giuseppi qam, ħamijaw lit-tifel u lill-ommu bil-lejl u telaq lejn l-Eġittu u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Mill-Eġittu sejjaħt lill-ibni. Meta miet Erodi, der l-anġlu tal-mulej f'ħolma lil Giuseppi fl-Eġittu u qallu: Qum, ħumijek lit-tifel u lill-ommu u erġa' lura lejn l-art ta' Iżrael, għax mietu dawk li kienu jfittxu l-ħajja tat-tifel. Giuseppi qam, ħamijaw lit-tifel u lill-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Imma billi sama li fil-ludija kien qiegħed isaltan Arkelaws flok Erodi missieru baża jmur hemm. Fuq twissija li kellu fil-ħolm telaq lejn inħawi tal-Galilija u mar joqgħod f'belt jisimha Nażaret biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeti, ikun jissejjaħ Nażri. Il-kelma tal-mulej.
Il-Vanġelu ta' Mattew li huwa msejjaħ il-Vanġelu tas-Saltna isejħilna biex nirriflettu fuq il-miġja tas-Saltna tal-Alla. Ir-rakkont jibda bitħejja għal miġja tas-Saltna fil-persuna ta' Ġesu il-Messija minn meta kien tifel u jkompli bil-miġja tas-Saltna fid-tbatija u r-rebħa permezz tal-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu Kristu Iben ta' Alla. Fis-silta tal-Vanġelu li għandna qudiemna r-riflessjoni llum minn kapitlu 2, versi 13, 15 u minn 17 sa 23 tippreżenta l-persuna ta' Ġesu bħala twettieq tal-Iskrittura. Mattew spiss jikkwota fil-Vanġelu l-Antik Testament biex juri li fi Kristu il-liġi u l-profeti kienu imwettqa. Is-silta li għandna llum tagħmel parti mis-sezzjoni li titratta mill-twelid u l-infanzja ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Ġesu huwa iben il-poplu tiegħu, imma wkoll iben tal-umanità kollha. Fost id-dixxendenti fil-ġenealoġija ta' Ġesu insibu nies barranin. Wara Marija om Ġesu kif ukoll Ġuseppi, l-ewwel li taw qima lill-Messija minn barra il-raja li kienu minn fost il-poplu ludi, kienu il-maġi bid-dawl tiegħu Ġesu Messija ġibet lejh il-għorrief u offrilhom is-salvazzjoni. Il-maġi laqgħu is-salvazzjoni kontrarju għal Erodi u n-nies ta' Ġerusalem. Mill-bidu tat-twelid tiegħu Ġesu jerġa' jgħix l-esperjenza ta' tbatija tal-poplu tiegħu fl-Eżodu u fl-eżilju umiljat ħafna drabi. Il-Vanġelu jurina dan bil-ġrajja tal-ħarba l-Eġittu u l-qtil tal-innoċenti. Nibdew billi nispjegaw aktar fid-dettall is-silta li għandna fil-liturġija tal-lum li hija limitata għal ħarba l-Eġittu u r-ritorn mill-Eġittu. Vers 13 jgħid meta telqu der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi u qallu ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab l-Eġittu. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu. Huma telqu. Meta huma telqu fil-Grik hemm anke il-pronom huma telqu u għal-verb bil-Grek ifisser titlaq li huwa sens hawnhekk f'dan il-vers, imma f'sens speċjali jfisser tirritorna, terġa' lura, titlaq lura kif użat fl-aħħar vers preċedenti, Mattew kapitlu 10 vers 12, il-maġi telqu lura jew reġgħu lura lejn arthom, u jfisser ukoll tirtira, issib refuġju kien titlaq lejn bħal meta jgħid telaq l-Eġittu kif issa jgħid is-sens fil-vers li jmiss vers 14. U mbagħad aktar tard fil-vers 22 jgħid telaq l-inħawi tal-Galilea. Il-vers 13 jibda billi jorbot mal-ġrajiet ta' qabel u qed jirreferi għaż-żjara tal-maġi fix-xena preċedenti. Il-maġi nies orrif bil-vant aktarx astroloġi li mxew wara l-kewba fuq vjaġġ twil illi waslithom f'Ġerusalem ifittxu lis-sultan tal-Lud biex iqimuh. L-aħbar tal-wasla tagħhom ħawdet il-Erodi u lin-nies ta' Ġerusalem. Erodi kien marraf mill-qassisin il-kbar u l-kittiba li skont il-profezija ta' Mikeja il-Messija kellu jittwieled f'Betlem. Erodi bagħthom ifittxuh u stennihom meta jsibuh jgħidulu ħalli wkoll iqimu. Imma meta waslu il-maġi taw qima u offrewlu rigali, deb, inċens u mirra. Imwissijin f'ħolma biex ma jmorrux għand Erodi, il-maġi marru minn triq oħra. Issa x-xena tinbidel kompletament u l-familja ta' Ġuseppi, Marija u Ġesu se tgħaddi minn sitwazzjoni totalment differenti. Erodi s-sultan preżenti irid joqtol lis-sultan tal-Lut għadu tarbija li kien infittex u meqjum mill-maġi u issa maħsub li jippreżenta xi theddida. Li jislaten joqtlu lil dawk li jistgħu jkunu ta' theddida għas-salna tagħhom hija tema komuni għad-dinastiji regali u fl-Antik Testament insibu stejjer simili għal din ta' Erodi
li jfittex joqtol lil Ġesu tarbija. Hekk is-Sultan Sawl li kien inwarrab minn Alla beda jibża minn David u kien ifittex biex joqtlu kif naqraw fl-ewwel ktieb ta' Samwel. Der anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi. Anġlu tal-mulej din hija espressjoni li nsibuha fl-ewwel kapitlu ta' Mattew, hawnhekk u wkoll imbagħad fil-vers 17 u fl-istorja tal-qawmien. Ħafna drabi fl-Antik Testament anġlu tal-mulej ma tirreferix għal esseri spiritwali intermedju bejn Alla u l-bniedem, imma mod ta' kif tiddeskrivi il-preżenza viżibbli ta' Alla fost il-bnedmin. Insibu fejn Alla u l-anġlu jinbidlu, pereżempju fil-Ġenesi kap 16, l-anġlu jkellem lil Ħagar, imma mbagħad fil-vers 13 u Alla li jkellem lil Ħagar. Tal-mulej fil-Grieg meta tkun mingħajr artiklu angelos kuriu dejjem tirreferi għal Jahwe u jgħid f'ħolma. Fit-Testament insibuha f'din il-formula biss fl-infanzja f'Mattew 5 darbiet u imbagħad darba oħra fir-rakkont tal-Passjoni. Imbagħad 3 darbiet minnhom isemmi lill-anġlu. Hawn għandna kuntatt letterarju ma' rakkonti li fihom Alla jitkellem fil-ħolm. Il-ħolm bil-lejl ta' Abimelek, sultan ta' Ġerar dwar Sara, Ġenesi kapitlu 20. Il-ħolm bil-lejl tal-Laban dwar Ġakob meta ħarab minnu, Ġenesi 31. Id-dera bil-lejl il-Ġakob meta kien se jinżel l-Eġittu, Ġenesi 46. Fihom din l-iskema l-ordni minn Alla u t-twettieq mill-individwu li kellu il-ħolma. Alla li jagħti t-twissijiet tiegħu mogħtija fil-ħolm biex imexxi lill-poplu. F'din ix-xena li qegħdin nimmeditaw u fit-tnejn oħra, jiġifieri f'Mattew kapitlu 21 u Mattew kapitlu 2 vers 17, fejn hemm l-anġlu jidher fil-ħolm, l-iskema hi tirrepeti fit-tliet ċeni. L-ewwel hemm propożizzjoni introduttorja li taqqat id-dera ma' dak preċedenti. Imbagħad l-anġlu jagħti l-ordni u jgħid, imbagħad l-anġlu jagħti r-raġuni għall-ordni u Ġuseppi jqum u jwettaq l-ordni. Qum ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u aħrab l-Eġittu u ibqa' hemm sa ma ngħidlek. Hawn għandna kmand li ġej dritt malli l-maġi telqu. Il-verbi użati juru l-urġenza tas-sitwazzjoni. Ġuseppi ma kienx jaf il-periklu li kien fih it-tifel u lanqas kif jaħarbu. Meta jieħu it-tifel u l-ommu, Ġuseppi qed jerfa' ir-responsabilità. Lit-tifel għat-tifel juża il-kelma peidion li hija diminuttiv ta' pejs u li huwa użata minn Mattew 9 darbiet għal Ġesu. Aħrab l-Eġittu. Issa Ġuseppi jimxi biex jaħrab l-Eġittu mal-familja tiegħu. Li jaħrab l-Eġittu għal rifuġju mhijiex għal kollox stramba, kien post naturali biex taħrab u f'dak iż-żmien l-Eġittu sa mis-sena 30 qabel Kristu kienet provinċja Romana il-barra mill-ġurisdizzjoni ta' Erodi. Fl-Eġittu kien hemm komunità kbira ta' Lut, speċjalment f'Alessandrija, li kienet tlaħħaq mal-miljun ludi mifruxa tul in-Nil fl-Eġittu kif jgħid Filun li kien jgħix fil-bidu tal-epoka tat-Testament il-ġdid. Mattew bid-differenza ta' Luqa ma jsemmix vjaġġi, jgħid biss li Ġesu twieled f'Betlem u fit-tmiem il-ġrajiet tal-infanzja, jiġifieri meta jirritorna mill-Eġittu. Ġuseppi għażel li joqgħod f'Nażaret. Hekk Betlem u Nażaret huma l-postijiet tal-infanzja ta' Ġesu. L-Eġittu hija art ta' rifuġju temporanju, bħalma kienet għall patriarki. Abraham wara li niżel fin-Negev fin-nofsinhar tal-Palestina, ir-rakkont ikompli jgħid li minħabba l-ġuħ Abraham niżel l-Eġittu biex jagħmar hemm bħala frustier għax il-ġuħ kien għafa sew, Ġenesi kap 12. Wara li Ġuseppi kien mibjuħ minn ħutu, kien miħut l-Eġittu, Ġenesi 37. U aktar tard, minħabba il-ġuħ, ħutu kellhom jinżlu l-Eġittu iġibu l-qamħ, Ġenesi 42. Eventwalment Ġakob jew Iżrael imur joqgħod fl-Eġittu bil-familja tiegħu
wara li Alla kelmu f'dera bil-lejl u qallu Ġakob, Ġakob, u wieġeb hawn jien, u wieġbu jiena Alla ta' missierek, la tibżax tinżel l-Eġittu għax hemm ma tnamlek ġens kbir, jien ninżel miegħek l-Eġittu u jiena tintellek minn hemm. Ġenesi 46. Mattew juru li Ġesu sa mit-tfulija tiegħu jgħaddi mill-ġrajiet tal-poplu tiegħu. L-Eġittu jsir għal Ġesu post ta' refuġju bħalma kien għal patriarki. Ġesu mela qed jgħix l-istorja ta' Iżrael u l-missjoni affdata lilu, u għalhekk Ġesu jsir rappreżentattiv ta' Iżrael. Ibqa' hemm sa ma ngħidlek jien. Il-verb fl-imperattiv letteralment ibqa' fil-Grek ifisser kun hemm, imma fl-Ebrajk ifisser ukoll tibqa' remain. Sa ma ngħidlek jien qed jirreferi għal futur, jiġifieri ir-ritorn ikun permezz ta' rivelazzjoni. Għax Erodi se jfittex lit-tifel biex joqtlu, għax turi ir-raġuni għal din l-ordni tal-ħarba. Erodi qed nirreferu għall Erodi l-Kbir, is-Sultan tal-Ġudea, bejn is-snin 37 u 4 qabel Kristu. Kien taħt il-protettorat Ruman, kellu karattru ħafna diffidenti u suspettuż kif jiġdu sorsi storiċi kontemporani. Dan wassal biex juri krudeltà b'mod feroċi. Qatel waħda minn nisa tiegħu, diversi minn fost ulidu, minn barra mijiet li kienu jopponuh. Iżda jibqa' magħruf għall-amministrazzjoni u għall-kostruzzjoni numeruża illi bena matul il-ħakma tiegħu. Il-bliet marittimi ta' Ċesarea u Sebaste, il-fortizzi ta' Makeronte, Mazada u l-Erodium, kabbaru bena it-Tempju ta' Ġerusalem tant li ħa ismu it-Tempju ta' Erodi. Fit-tmiem ħajtu is-saltna tiegħu kienet imbagħad maqsuma bejn tliet ulied: Arkelaus li kellu fidejh il-Ġudea, is-Samarija u l-Idumea, Erodi Antipa li kellu l-Galilija u l-Perea, u Erodi Filippu kellu il-Gawlanitide, it-Trakonitis, il-Batanea, l-Awranitide u l-Iturea. Erodi għamel il-ħsieb li jfittex lit-tifel u għalhekk il-ħaġa hija imminenti li joqtol lit-tifel li jfisser il-verb apollumi, teqret toqtol. Il-verb qed fl-infinit u allura qiegħed finali, jiġifieri sabiex jeqirdu. U għal-istess verb li jintuża anke fil-Passjoni minn Mattew u jitolbuh lil Barabba u jeqirdu lil Ġesu. Dan ir-respons jaqbel mal-karattru ta' Erodi. Din is-sitwazzjoni drammatika ma setgħetx ma tkunx ta' prova oħra għal Giuseppi u Marija. Qabel ma kienx hemm post fil-lukanda għalihom u għat-tarbija f'Betlem qar ta' Ġuda u issa jkollhom jaħarbu minn hemm l-Eġittu. Din it-tfittxija ta' Erodi li joqtol lit-tifel Ġesu għandha parallel fl-istorja ta' Mosè. Il-farawn tal-Eġittu kien ordna l-qtil ta' tfal subien minn fost l-Ebrej, Eżodu l-ewwel kapitlu. Aktar il-qudiem meta Mosè kiber u mar fost ħutu l-Ebrej li kienu maqsa b'xogħol qiebes lema Eġizzjan isawwat wieħed mill-Ebrej u qatlu u l-għada ra żewġ Ebrej jiġġieldu u intebaħ li l-qtil tal-Eġizzjan kemm magħruf minnhom. Il-farawn meta sema beda jfittex li joqtol lil Mosè bil-konsegwenza li kellu jaħrab l-art ta' Midjan. B'hekk Mattew irid juri wkoll lil Ġesu bħala Mosè l-ġdid. Vers 14. Giuseppe qam, ħa miegħu lit-tifel u l-ommu bil-lejl u telaq l-Eġittu. Għandna l-istess verbi fl-ordni tal-vers 13, qam u ħa, u wkoll l-espressjoni lit-tifel u lill-ommu. Hemm min josserva li t-tifel huwa mqiegħed l-ewwel bħala persuna prinċipali u Marija mhux imsemmija bħala Mart Giuseppi, imma b'dak li qed jgħid jagħtina dinjità akbar ċoe omm it-tifel. Hawn naraw l-ubbidjenza sħiħa ta' Giuseppi għal kman tal-Anġlu imwettaq bir-reqqa. Qatt forsi ma immaġina li kien se jgħaddi minn dawn il-ġrajja meta ħal il-Marija b'Martu, imma kien pront bla telf ta' żmien u dan jidher għax kien immarkat mill-lejl, nuktos fil-ġenettiv li juri f'liema ħin, jiġifieri bil-lejl. Anzi fl-istess lejl u rċieva l-ordni mingħajr oġġezzjoni jew telqien
u bl-ebda mod diżubbidjenti lejn id-dera li kellhom is-sema. Kien hemm urġenza drammatika u ma setax jintilef żmien għal Giuseppi flimkien mat-tarbija u ommu li kellhom jitħarku bil-lejl kien ifisser ukoll li jridu jkunu mqajma u jistinkaw qatih fl-azzjoni. U telaq l-Eġittu. Bid-differenza tal-espressjoni preċedenti, hawn minflok il-verb aħrab għandna l-verb telaq. Il-verb telaq huwa l-istess verb illi kif diġà semmejt qabel jintuża fix-xena ta' tmiem tal-ġraja tal-Maġi fil-vers 12 imma b'tifsira differenti telqu lura reġgħu lura u wkoll fil-vers 13 u 22 tat-test li qed infissru telqu jew telqu lejn. Il-vjaġġ lejn l-Eġittu minn Betlem bil-mixi kien jieħu minn tal-inqas ġimgħa. Ma jgħidx f'liema parti tal-Eġittu mar Giuseppi bil-familja tiegħu u lanqas ma jgħid kemm dam hemm għalkemm xi ħud isemmu bejn 6 u 7 snin u oħrajn mhux ħafna xhur. L-Eġittu kien il-post klassiku għal refuġju għal min jaħrab minn Kanan jew inkella l-art ta' Iżrael jew tal-Palestina. Fl-istorja ta' Iżrael għandna diversi episodji ta' nies li kellhom jaħarbu mill-periklu. Ġeroboam kien infittex minn Salamun biex jirdu u dan qabatu ħarab l-Eġittu għand Sisak is-sultan tal-Eġittu u baqa' l-Eġittu sakemm miet Salamun. Urija bin Semmajja li kien ħabbar kontra l-belt bi kliem Ġeremija kien infittex mis-sultan Ġehojakim biex joqtlu, imma meta sema ħarab u mar jistken l-Eġittu. Giuseppi Flaviu isemmi li fis-sena 172 qabel Kristu il-qassis il-kbir Onajas erba' kellu jaħrab lejn l-Eġittu għand is-sultan Ptolemaj fejn sab kien wara li s-sultan Antjokju Epifanju kien qatel it-siju ta' Onajas. Vers 15 u baqa' hemmhekk sal-mewt ta' Erodi. Sal-mewt fit-test Grek għandna l-kelma teleutes li tfisser tmiem tal-ħajja, jiġifieri il-mewt. Eufemizmu għal mewt, kelma li nsibuha hawn biss fit-Testament il-ġdid bħala nom. Il-mewt ta' Erodi hemm qiegħda f'Marzu April tas-sena 4 qabel Kristu, jew inkella 750 aburbe kondita jiġifieri mit-twaqqif tal-belt ta' Ruma. L-iskon Giuseppi Flaviu li huwa l-istoriku ludi il ħafna informazzjoni storika dwar il-Lut, ġrat wara l-eklissi tal-qamar li ħabat fit-13 ta' Marzu xahar qabel lejt. Din hi informazzjoni siwja għax tiġi determinata il-mewt ta' Erodi u eventwalment it-twelid u l-bqija tal-kronoloġija ta' Ġesu. It-twelid ta' Ġesu jiġi sentejn qabel kif naqraw f'Mattew vers kapitlu 2:16 billi Erodi iddeċida li joqtol it-tfal subien minn sentejn l-isfel. Biex hekk iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal mill-Eġittu sejjaħt il-libni. L-introduzzjoni tal-profezija għandha l-istess kliem li nsibu fl-ewwel kapitlu ta' Mattew vers 22. U imbagħad terġa' tirrepeti hawnhekk fil-kapitlu 2 vers 17 u imbagħad fil-vers 23 huma simili b'xi varjazzjonijiet. Fil-vers 17 imbagħad seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Ġeremija meta qal. U fil-vers 23 biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeti. Mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Mattew ma jikkwotax il-verżjoni Griega tas-70 imma jitraduċi direttament mit-test Mażoretiku fl-Ebrajk. L-isem Eġittu fil-kwotazzjoni qiegħed f'pożizzjoni ta' enfasi. Minn fost l-Evanġelisti forsi Mattew l-aktar li ħares lejn it-twettieq tal-Iskrittura rigward Ġesu, peress li tiegħu kien l-ewwel wieħed miktub għal-Lut. Fil-proċess ta' din il-ġrajja hemm minsuġa t-tipoloġija ta' Ġesu bħala Iżrael il-ġdid u Mosè il-ġdid. Hawn għandna profezija oħra li sseħħ, it-tielet f'Mattew u din id-darba meħuda mill-profeta Osea kap 11 għaliex l-ewwel waħda fl-ewwel kapitlu ta' Mattew jikkwota lil Iżajja kap 7 ara xebba s-sirom u fit-tieni kapitlu vers 6 jikkwota il-profeta Mikeja
illi jitkellem dwar Betlem. U b'mod sħiħ tinqara meta kien tfajjel Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt il-libni. Dan il-kliem tal-profeta jirreferi mingħajr dubju għal ħelsien tal-poplu ta' Iżrael mill-Eġittu ħalli jkun nazzjon u li għal Alla kien bħalli kieku ibnu kif naqraw fil-ktieb tal-Eżodu kap 4 u l-mulej qal lil Mosè u int tgħid lil Farawn dan jgħid il-mulej Iżrael huwa ibni l-kbir u jien ngħidlek ibgħat il-libni biex iqimni. Ma jgħidx jien sejjaħtlu imma jien sejjaħt il-libni mill-Eġittu għalkemm il-poplu meqjus bħala ibnu kien fard barranija u fil-jasar iżda ma kienx minsi anzi ifittxu u ma jħallex fl-Eġittu imma ħarġu minna. Il-poplu ta' Iżrael kien bħal iben il-kbir ta' Alla u jiġbidhom lejh mhux bħal li kieku annimal marbut bil-forsa bħabel imma biħbula ta' bnedmin, jiġifieri bsejħa kollha mħabba u ħnina. Kif din il-profezija ta' Osea seħħet f'Ġesu? Din hija applikata għal Ġesu permezz ta' analoġija. B'din il-profezija qiegħed jevoka dan il-motiv tal-Eżodu u Ġesu jirrappreżenta il-bidu tat-tiġdid ta' Iżrael, it-tiġdid tas-saltna bħala Eżodu ġdid. Għal Mattew dak li qed jiġri huwa skont il-pjan divin kif imħabbar mill-profezija u jsir rivelazzjoni għall-identità tat-tifel li Giuseppi ħa u assuma għalih ir-responsabilità kollha u juri b'mod ċar illi kif Iżrael bħala nazzjon ħareġ mill-Eġittu hekk ukoll jagħmel Ġesu l-iben ta' Alla. Għalkemm Mattew dawar il-kwotazzjoni ta' Osea u interpreta bħalli kieku Alla sejjaħ l-ibnu Ġesu biex jaħrab lejn l-Eġittu. L-iben fil-profezija tapplika għal poplu ta' Iżrael, il-poplu ta' Alla, imma Mattew japplika għall-individwu Ġesu. Ġesu fl-istorja kollha ta' Iżrael flimkien mal-istituzzjonijiet tiegħu jersqu lejn iż-żmien ta' salvazzjoni u l-ħarba bit-tipoloġija tal-Eżodu hija Eżodu ġdid b'Mosè ġdid. Fit-test liturġiku f'din il-festa jħalli barra il-versi 16-18 li jitkellem mill-massakru li Erodi għamel f'Betlem. U allura niġu issa għal ħames u l-aħħar xena fil-tieni kapitlu ta' Mattew mill-versi 17 sa 23 illi tikkonċerna ir-ritorn mill-Eġittu. Il-għaliex fl-ewwel 12 vers tal-kapitlu 2 fihom l-ewwel il-wasla tal-maġi u fit-tieni xena il-maġi f'Betlem. U issa għadna kif ittrattajna t-tielet xena u ngħaddu għal ħames waħda billi naqbżu ir-raba' xena rigward il-qtil ta' Trabi. Fil-vers 17 jgħid meta miet Erodi der l-anġlu tal-mulej f'ħolma lil Giuseppi fl-Eġittu. Meta miet Erodi hawn għandna parallel mal-Eżodu fejn wara li Mosè ħarab mill-Eġittu jiġi mħabbar li għadda żmien u miet is-sultan tal-Eġittu, Eżodu kap 2, u tkompli l-istorja ta' Mosè. Meta miet Erodi, din il-frażi qiegħda fil-letteratura ngħidula fil-ġenitiv assolut fejn ikollok in-nom u il-verb partiċipju illi jkunu fil-ġenittiv illi jista' jsir hekk għaliex din il-frażi tkun indipendenti mill-frażi li ġejja warajja u hija mod letterarju illi tagħtiha valur letterarju biex iktar issebbaħ l-istorja. Meta miet Erodi hawnhekk għandna parallel kif qed din il-frażi meta jgħid miet għandna il-verb li qabel rajna in-nom telewtaw il-verb li jfisser lejn it-tmiem u kważi dejjem li tmut. U kif qed qabel fil-vers 15 uża in-nom li tfisser it-tmiem tal-ħajja il-mewt. Giuseppi Flavju fl-istorja tal-Lut jiddeskrivi fid-dettall il-mewt ta' Erodi u jgħid li t-temperament tiegħu kien sever bil-ġudizzju ta' Alla fuqu minħabba dnubietu. Kemm maħkum minn marda li bħal nar li jaqbad fih bil-mod kien iżidlu l-uġieħ internament bil-ġewwieni bl-ulċera. Saqajh bl-ilma u l-istess fl-istonku
u meta kien joqgħod bil-qiegħda kien ibagħat jieħu nnifs li kien jarmi riħa tinten li ħadd ma seta' jersaq lejh. Erodi baqa' sal-aħħar jaġixxi b'ċertu ġenn suspettus u jaħseb fi ħwejjeġ kiefra, tant illi qatel lill-ibnu u tefa' fil-ħabs ħafna minn nobbli u kbarat u ordna illi jekk kif imut jiġu maqtula, imma dan ma seħħx. Erodi miet bħal kull bniedem kemm kbar u kemm żgħar, kollox jgħaddi, imma l-pjan ta' Alla jibqa' sejjer kif naqraw fil-ktieb tas-Salmi, il-fehma tal-mulej tibqa' għal dejjem. Der l-anġlu tal-mulej f'ħolma lil Ġuseppi fl-Eġittu. Din hi t-tielet darba li l-mulej tkellem ma' Ġuseppi fil-ħolm permezz tal-anġlu. Kien għadu il-lejl u l-kelma tal-mulej reġgħet kienet rivelata lil Ġuseppi fil-ħolm. Xemm ma jżomm mill-Alla li jwettaq iż-żjara tal-grazzja tiegħu f'kull post, ikellem il-Ġuseppi fl-Eġittu permezz tal-anġlu, lil Eżekjiel f'Babilonja u lil Ġwanni fil-gżira ta' Patmos. Versu 20 u qallu, ħu miegħek lit-tifel u l-ommu u erġa' lura lejn l-art ta' Iżrael għax mietu dawk li kienu jfittxu l-ħajja tat-tifel. Ħu miegħek lit-tifel u l-ommu. Din il-frażi irripetuta l-istess bħal fil-vers 13. It-tifel f'din ix-xena jissemma 3 darbiet, darbtejn f'dan il-vers u mbagħad fil-vers li jmiss. Imma hu dejjem fl-ewwel post f'dan ir-rakkont tal-lum. Fix-xena tal-ħarba il-frażi li jissegwi bil-verb fl-imperattiv aħrab, issa fix-xena tar-ritorn isegwita bil-verb fl-imperattiv tmur, li dan il-verb ifisser tmur tipproċedi tivvjaġġa lejn post. Tmur lejn-l-art ta' Iżrael jew terġa' lura, qed jerġa' lura jew jirritorna lejn-l-art minn fejn kien ġie qabel jew telaq qabel. L-art ta' Iżrael din hija espressjoni li nsibuha fit-Testament il-ġdid hawnhekk fil-vers 20 u jerġa' jirrepetija fil-vers li jmiss 21. U possibbli li l-użu tagħha f'Mattew kellu bħala sfond it-test ta' Eżekjiel kapitlu 20 meta jgħid: bħalma għamilt ħaq minn missierietom fid-deżert tal-Eġittu, hekk nagħmel ħaq minnhom, noħroġhom mill-art fejn huma barranin, imma f'art Iżrael ma jidħlux. Id-direzzjoni ta' Ġuseppi minn Alla baqgħet dejjem fuq din l-art. Ara vers 22 inwissi fil-ħolm lejn il-Galilija u fil-vers 23 f'Nażaret. Ġesu għandu jirritorna mill-ġdid billi jimxi l-passi ta' qabel u jerġa' jibda mill-ġdid. Għax mietu dawk li kienu jfittxu il-ħajja tat-tifel. Din il-frażi li Mattew jikkwota kważi b'kelma kelma mis-70 issib parallel fl-aħbar lil Mosè għax in-nies li kienu jfittxu lek ħajtek kollha il-koll mietu, Eżodu kap 4. Għax mietu, għax qed jgħid ir-raġuni għaliex għandu jirritorna lejn Iżrael u li minħabba fija kellu jaħrab l-Eġittu, jiġifieri Erodi li qed joqtol lit-tifel. Għal kelma mietu juża il-verb Grek ieħor din id-darba tnesko apotnesko tmut. U fil-vers 17 tal-verb għal-verb miet qabel kien uża l-verb Grek liħor li qatt li jfisser it-tmiem tal-ħajja. Imma riferit fis-singular għal mewt ta' Erodi li kien ifittex biex joqtol lit-tifel. Imma fil-vers 20 jgħid mietu qiegħda fil-plural. Il-mistoqsija hi għal min qiegħed jirreferi aktar. Għal Mosè jingħad li il-farawn kien ifittxu biex joqtlu fis-singular. Imma fl-istedina biex jirritorna l-Eġittu insibu il-plural mietu. Fl-ordni tas-sultan għall-esekuzzjoni tkun fidejn il-kmandanti u l-uffiċjali tiegħu li jieħdu ħsieb iwettqu l-ordni. F'Mattew il-plural jista' jkun li qiegħed jinkludi wkoll dawk li ssieħbu fl-ostilità lejn Ġesu. Feda jgħid fil-bidu tal-kapitlu 2 u Ġerusalemm kollha u l-qassisin il-kbar u l-kittieba kollha tal-poplu. Dawn ukoll kienu preżenti fil-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Jissemma wkoll Antipater ibn Erodi l-Kbir li minkejja li kienet teżisti bħalejra bejnietom setgħu kienu jaqblu dwar il-qerda tas-sultan tal-Lut. Imma Erodi qabel miet l-ewwel qatel lil Antipater u 5 tiem wara mietu. Giuseppe Flaviu illi isemmi l-istorja tagħhom jgħid
Antipater kellu jkun is-suċċessur ta' Erodi l-Kbir b'testment. Erodi qatel lil Antipater ftit ġranet qabel miet, imbagħad Erodi biddel it-testament u ħalla ir-renju bejn tliet uliedu u 5 tiem qabel u miet 5 tiem wara Antipater. Bil-mewt ta' Erodi il-pjan tal-qtil ta' Ġesu spiċċa. L-istess ġara għal ħsieb ta' Erodi li jinqatlu l-kbarat mal-mewt tiegħu li ju kien tefa' fil-ħabs ftit qabel mewtu u lanqas dan ma seħħ. Vers 21 Ġuseppe qam ħamiegħu lit-tifel u l-ommu u mar fl-art ta' Iżrael. Mar jiġifieri ġie fl-art ta' Iżrael, tmur fl-art ta' Iżrael, din is-sentenza li hi fil-passat ir-ripetizzjoni tal-vers 20 fl-imperattiv. Ħumiek lit-tifel u l-ommu u erġa' lura lill-art ta' Iżrael. Kif naraw fil-kompożizzjoni letterari jidher li Ġuseppe fl-azzjoni tiegħu qatt ma werrab mill-kelma divina rivelata lilu, imma letteralment kien jimxi magħha. Ġuseppe kien bniedem li jobdi l-kelma t'Alla u ħajtu u l-familja tiegħu kienu affdati f'idejn Alla. Wara żmien fl-Eġittu bħala refuġjati minħabba li Erodi rid joqtol lil Ġesu Messija, issa reġgħu lura lill-art ta' Iżrael. Vers 22. Imma billi sema li fil-Ludija kien qiegħed isaltan Arkelaus flok Erodi missieru, beża jmur hemm fuq twissija li kellu fil-ħolm telaq l-inħawi tal-Galilija. Imma billi sema hawn Ġuseppi sema li Arkelaus kien qiegħed isaltan fil-Ludija. Dak li sema huwa differenti mir-rivelazzjoni li kellu ftit qabel biex jirritorna mill-Eġittu, u meta sema Arkelaus kellu rivelazzjoni oħra biex ma jmurx fil-Ludija. Dak li sema kien ġej minn xi sors ieħor li hu differenti mir-rivelazzjoni. Li fil-Ludija kien qed isaltan Arkelaus flok Erodi missieru. Erodi l-Kbir fl-aħħar testament tiegħu kien ħalla lil Erodi Antipa il-Galilea u l-Perea, lil Filippu taħ il-Gawlaniti, il-Trakonitis, il-Paneas fil-vant u fit-tramuntana tal-għadira tal-Galilea. Arkelaus kien ingħata l-Ludija, is-Sammarija u l-Idumija. Il-kol kienu tetrarki wara il-mewt ta' missierhom Erodi l-Kbir fis-sena 4 qabel Kristu. Arkelaus kell l-inqas wieħed miġġub minnhom it-tlieta billi kien bniedem dittatorjali u krudil bħal missieru, iżda ma kellux il-kobor tiegħu. Għalkemm jgħid isaltan Arkelaus ma kellux it-titlu ta' sultan imma tetrarka. Kien inwiegħed it-titlu rjali jekk jimxi b'mod għaqli. Arkelaus wera li kien mexxej krudil u inkompetenti, tant li d-delegazzjoni tal-Lut marret Ruma takkużah quddiem Ċesari li neħħeh minn tetrarka fis-sena 6 wara Kristu. Wara 10 snin ta' tmexxija tiegħu weżiljah lejn Vienna belt fil-Galja. U minn dakinhar il-Ludija bdiet titmexxa minn prokuratur. Baża jmur hemm, il-verb imur ifisser fil-Grek titlaq minn hemm, anke tmur. Hawn għandu s-sens li tmur milli titlaq lem. Hemm jiġifieri f'dak il-post li qed jirriferi għall-Ludija li kienet taħt Arkelaus. Billi Ġesu kien twieled f'Betlem tal-Ludija, Ġuseppe forsi kien qiegħed jaħseb li Ġesu kellu jitrabba hemm u milli jidher kellhom xi imkien fejn kienu qegħdin jgħixu meta jsemmi f'tal-maġi wafqu fuq il-post fejn kien qiegħed Ġesu. Mattew ret jispjega għala minn Betlem il-familja kellha tispiċċa f'Nażaret, kontrarju għal Luqa li ret jispjega għala marru Betlem meta kienu ġejjin minn Nażaret. Imma Ġuseppi kellu kull raġun jibża li jmur fil-Ludija meta sema li kien hemm Arkelaus li kien qed imexxi dik il-parti biss mis-saltna flok missieru Erodi l-Kbir. Fuq twissija li kellu fil-ħolm telaq lejn l-inħawi tal-Galilija. Din hi r-raba' darba li Alla jitkellem ma' Ġuseppi fil-ħolm u bħas-soltu jkun lest li jieħu azzjoni mill-ewwel. Din id-darba għall-aħħar vjaġġ li jwasslu biex jistabilixxi fejn jgħix. Fuq twissija li kellu fil-ħolm telaq lejn l-inħawi. Inqablu ma' vers 12 fit-tmiem ir-rakkont tal-maġi fitlu lura. Imbagħad billi kienu mwissin f'ħolma telqu lura lejn artom minn triq oħra. Hemm xebħ bejn il-frażijiet fit-tmiem ir-rakkonti. Il-verb imwissi fil-Grek ifisser Alla li jagħti rivelazzjoni jew twissijiet. U il-verb
telqu lura li jfisser titlaq jew tirritorna, tirtira, issib refuġju bħal pereżempju fl-Eġittu. B'din il-biża' Giuseppe jkompli jħares il-familja tiegħu u fil-waqt li jħalli lilu nnifsu jkun immexxi minn Alla, fis-silenzju jerġa' jibda mill-ġdid jimxi fuq vjaġġ ieħor lejn il-Galilea. L-inħawi tal-Galilea, il-kelma l-inħawi fil-Grik meros li tfisser parti f'kuntrast ma' sħiħ, tista' tfisser biċċa ħuta, fil-plural tirriferi għal partijiet tal-ġisem f'sens figurattiv għal ġisem bir-ras u Kristu, jew inkella partijiet minn pajjiż, reġjun, distrett tal-Galilea. Giuseppe wara t-twissija telaq lejn ir-reġjun il-barra minn Ġerusalemm u l-Ludija li kienu aktar reliġjużi u mar lejn ir-reġjun tal-Galilea fejn kienu jgħixu ħafna aktar mill-ġentili billi kien ippopolat b'nies imħalta minn Lud Griegi u Rumani. Il-Lud kienu jiffurmaw madwar terz tal-popolazzjoni jitkellmu bl-Aramajk u l-lingwa Griega hawnhekk kienet aktar infiltrata f'dawn l-inħawi. Din kienet l-art ta' tribujiet ta' Zabulon u Neftali tal-Antik Testament. Il-Galilea kienet taħt it-tetrarka Erodi Antipa li kellu wkoll il-Perea. Imma forsi Erodi Antipa kien bniedem b'temperament inqas attiv u aħrax minn Arkelaus u beda wara missieru Erodi l-Kbir mis-sena 4 qabel Kristu sas-sena 39 wara Kristu li kien żmien kollu matul il-ħajja u l-Ministeru ta' Ġesu. Kienu li arresta u qatel il-Ġwan il-Battista, iltaqa' ma' Ġesu fil-Passjoni u fuq l-istigazzjoni ta' Erodja biex jikseb it-titlu ta' sultan spiċċa bħal Arkelaus imneħħi minn Ċesari u eżiljat f'Lijon fil-belt f'Galja. Kienu li Benaseforis u għamilha l-kapitali tal-Galilea mhijiex tant bogħod minn Nażaret madwar 13 kilometru u l-belt ta' Tiberija ħdel l-għadira li semmija għal Ċesari. Vers 23 u mar joqgħod f'belt jisimha Nażaret biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeti ikun jissejjaħ Nażri. Mar joqgħod f'belt jisimha Nażaret. Ninnotaw li Mattew bil-mod il-mod kien qiegħed idejja d-destinazzjoni ta' Giuseppe lejn il-post aħħar bil-prepożizzjoni eis lejn. Allura jgħid fil-vers 20 l-art ta' Iżrael, fil-vers 22 telaq l-inħawi tal-Galilea u issa fil-vers 23 u mar joqgħod fil-belt jisimha Nażaret. Nażaret kienet belt fuq għolja fiċ-ċentru ta' Zabulon. Hemmhekk kienet tgħix Marija Ġesu meta nislitu u probabbilment Giuseppe wkoll. F'Nażaret kellhom il-qraba u kienu magħrufa u eventwalment Ġesu aktar il-qudiem kemm magħruf bħala Ġesu ta' Nażaret, Nazzarajos bil-Grek, predominanti għal Ġesu speċjalment f'Mattew, Ġwanni, Atti u Luqa. Giuseppe għażel li jmur jgħix f'Nażaret forsi għax kienet qrib Seforis il-kapitali li Erodi Antipa kien qiegħed jibni u għalhekk tipprovdi bosta xogħol marbut mas-sena tal-bini bħal ma studaxxa. Nażaret insibu forom oħrajn ta' dan l-isem fil-Grek. Nażaret bit-T jew inkella bit-TH u Nazzara hija d-dar tal-ġenituri ta' Ġesu. Skont l-iskavi arkeoloġiċi, Nażaret kienet okkupata sa mis-seklu 7 qabel Kristu. Nażaret tissemma 12 darba fit-Testament il-Ġdid, 10 darbiet bl-isem ta' Nażaret u darbtejn bl-isem Nazzara. Imma qatt ma tissemma fl-Antik Testament, fit-Talmud u fil-Midrash, iżda għandha rwol importanti fit-tradizzjoni Kristjana. Biex hekk iseħħ dak li ingħad permezz tal-profeti. Hawnhekk hawn problema ta' interpretazzjoni peress li ma nsibu ebda korrispondenza eżatta tat-test fl-Antik Testament. Mattew vag dwar it-test li għandu fil-ħsieb tiegħu meta jgħid dak li jingħad permezz tal-profeti. Jidher li qed jagħmel allużjoni ġenerali jew plural ġeneralizzat milli jirreferi għal xi profeta waħdu u hekk jipprovoka lil qarrej biex jikkonsidra diversi elementi mill-isem Nazzarajos minn Nażaret jew Nazzarenu. Ħansemmu 3. Nazzarajos qed tirreferi għal belt mhix imsemmija fl-Antik Testament tkun Nazzarenu jidher li ma tantx kellha fama tajba kif qal Natanael tista' toħroġ xi ħaġa tajba minn Nażaret. Il-profeti b'mod ġenerali tkellmu dwar il-Messija li kellu jkun imżeblaħ u miċħud. It-tieni qed jirreferi għal Ġesu bħala Nażir, persuna konsagrata fil-ktieb tan-Numri, jitkellem mill-liġi tan-Nażir fejn wieħed jiddedika bweda
lill-Alla għal ħajtu kollha jew għal xi żmien irid joqgħod lura milli jixrob l-inbit jew xorb ieħor tad-dilja u lanqas jaqta' xaru. Dan f'xebħ ma' Sansun kif naqraw fil-ktieb tal-imħalfin insibu l-istorja ta' Sansun bħala nażir matul ħajtu u wara li hu Salvatur billi wetta azzjonijiet erojċi u wkoll Samwel imħallef u profeta. Din l-użanza kienet anke komuni fit-Testament il-Ġdid, hekk Ġwanni l-Battista, San Pawl fl-Atti kapitlu 18 arweż rasu f'kenkre għax kellu weda, imbagħad f'Atti 21 Pawlu jissieħeb ma' 4 irġiel li kellhom il-weda jidher li hemm kienet waħda temporanja. Insibu wkoll referenzi għal din il-weda fil-profeta Amos u din tissemma wkoll minn Giuseppi Flavju. Jekk Mattew qed jirreferi għal Nażir, mhux għax Ġesu kien strettament nażir għaliex kien jixrob l-inbit u mess ma' itsma mejta, imma hu eminentement hekk għax kien qaddiż mod singolari billi hu kien deżinjat mod solenni u magħżul biex iwettaq l-opra tal-fidwa u qawwi biżżejjed biex isalva lil poplu. Il-ħajja axxetika pjuttost tirreferi għal Ġwanni l-Battista li dritt jidħol fix-xena fil-vers li jmiss kapitlu 3 vers 1. It-tielet qed jirreferi għal Messija bħala rimja neser li nsibuha f'Iżajja kapitlu 11 għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse għad timbet rimja minn Eruqu. San Ġirolmu li segwa l-istudjużi Lut ta' żmienu kien jemmen li hi riferenza iktar għal Iżajja 11. Ġeremija wkoll jitkellem mir-rimja imma juża terminu ieħor bl-Ebrajk b'referenza għal mexxej futur mill-linja Davidika. Għalkemm dawn huma 3 interpretazzjonijiet differenti, imma waħda ma teliminax l-oħra. Anzi juri li t-terminu Nażir Nazzarajos għandha ħafna allużjonijiet jew misteru li jitkellmu dwar Kristu. Nazzaret hija d-dar ta' Ġesu għalhekk tfisser bniedem minn Nażaret, imma hi l-forma tal-kelma Nażir tfakkar li hu qaddis imqija tas-servizz ta' Alla sa minn ġu fommu, bħalma kien Sansun, Samwel u reċentement Ġwanni l-Battista. Imma l-forma tal-kelma tfakkar ukoll f'Ġesu bħala r-rimja messjanika neter imsemmija f'Iżajja 11 li għandha l-erq Davidiku. Dawn l-elementi flimkien jagħtu identità sħiħa ta' Ġesu Nazzarenu il-qaddis ta' Alla b'mod singolari magħżul biex isalva lil poplu bis-salvazzjoni messjanika. It-test tal-Vanġelu magħżul għal festa tal-familja mqazza juri li Ġesu jagħmel il-mixja ta' Iżrael ibn il-kbir li jinżel l-Eġittu u imbagħad jirritorna fl-art ta' Iżrael. Imma t-test juri wkoll il-ħarba ta' familja medda mill-mewt tat-tifel li magħha ġib problemi ta' min jgħix bħala refuġjat f'art barranija. Giuseppi quddiem din is-sitwazzjoni jieħu lit-tifel u l-ommu iwettaq il-ħidma ta' missier u bil-preżenza u l-ħarsien meħtieġ kelles li affronta d-diffikultajiet li altrimenti setgħu jimmarkaw il-futur tat-tifel. Mela l-familja tipprovdi dak l-ispazju ta' fiduċja meħtieġa u dan dovut għal preżenza attenta tal-ġenituri. L-istorja tas-salvazzjoni nistgħu ngħidu li tiġbor fiha ħafna episodji u rakkonti ta' ġrajiet individwali, familjari u tal-poplu kollu li jirriflettu il-ħajja tal-bnedmin u li jilmixja tal-istess storja tas-salvazzjoni. Anke fil-ġraja tal-lum, Giuseppi fil-waqt li jsalva lil familja tiegħu mill-periklu qed isalva l-istorja tas-salvazzjoni ta' Alla għall-bnedmin billi jsalva lit-tifel li kellu jkun is-salvatur tad-dinja. Giuseppi u Marija flimkien magħhom Ġesu għamlu itinerarju tal-poplu ta' Iżrael, niżlu l-Eġittu biex imbagħad wettqu l-eżodu minn hemm lejn l-art ta' Iżrael. Ifisser li b'mod ħaj għexu l-esperjenza tal-periklu tas-salvazzjoni, fiduċja kbira fid-dawl tal-fidi u tal-kelma tal-Alla. Kull ġenitur u kull familja li temmen għandha dmir li tagħmel possibbli ir-rakkonta l-esperjenza ta' Alla bħala ħalliq u salvatur fil-familja tagħhom u dan billi juru li l-għażliet u d-deċiżjonijiet tal-ħajja tagħhom huma mdawla mill-fidi u mill-kelma tal-Alla.
Nkantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-mewit, itħates l-isem tiegħek, itħates l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum, għatina l-lum, aħfrilna id-nubit tagħna, aħfrilna id-nubit tagħna, bħalma aħna l-kol nafru lil min ħati għalina, la daħalniex fl-ebda tiġri, iżelisna min kull deni, missierna. Il-mulej ma'kum. Jek ukoll. Iberikom għala li jista kollox, il-missier, l-Iben u l-Spiritu Santu. Għallejtu għala sema biex tgħix fost il-bnedmin, sirt bniedem wieħed minna biex tifdili l-ħatin, sirt bniedem wieħed minna biex tifdili l-ħatin. Bambin ċkejken elwa tarbija, eja eħlisna bil-lajn tal-tijak, għala taħnina min kem tbati għaddejt, minħabba dawk li fdejt, min kem tbati għaddejt, minħabba dawk li fdejt. Lemħuk u tredu l-kwikem, xirrawk tarbija far, imħeda fufti timen, bħallif nar fost il-far, imħeda fufti timen, bħallif nar post il-far, widdew bil-qawwa biex bl-isbaħtija juruh lewitek l-ommok Marija, o maħallina f'dirajna jinbennuk, mal-bna jinħadnuk, f'dirajna jinbennuk, mal-bna jinħadnuk. Għaliex u bambin ċkejken m'hawn xejn fil-għar għalik, m'hawnx lanqas xiber xogħol biex ommok bih tattik, m'hawnx lanqas xiber xogħol biex ommok bih tattik, għax rid mill-fruqa tal-art tifdina u lejk bl-imħabba tal-qalb tiġbidna.